L-Allied Rainbow Community fi stqarrija fakret li għad-9 sena konsekuttiva Malta tinsab fil-quċċata tal-mappa tal-ugwaljanza Ilga Europe u ma bosta għalhekk li jisħu l-lum maċem għalfejn ikun organizzat Gay Pride. Iżda ma TVM News il-co-president tal-Allied Rainbow Communities Marija Zoppardi tistqar li ma taqbel xejn ma dan ir-raġunament. Għadna niltaqgħu ma' każijiet illi jikkuntattjawna u jgħidu l-nisma ġrali jekk jew ġrali jekk ħafna drabi jkunu każi ta' omofobija jew fuq ix-xogħol jew b'mod inġenerali fis-soċjetà ta' kuljum. Jiġifieri għalkemm għamilna avvanzi enormi kbar immens Malta, speċjalment f'termini ta' liġijiet, għad baqa' xogħol xi jsir. Hija qalt li r-reazzjoni ta' mibeda minn ċerta nies lejn il-fatt biss li jsir il-Pride jew inkella lejn attivitajiet relatati waħdu diġà juri l-bżonn li din l-attività tibqa' ssir. Zoppardi tispjega kif dak li jsejħulu coming out u allura l-proċess li permezz tiegħu persuna tibda tgħix ħajjitha bħala persuna LGBTIQ tibqa' l-aktar ħaġa diffiċli minkejja s-soċjetà ħafna aktar ugwali. Is-soċjetà qed tinbidel, qed niftħu naqxejn iktar moħħna, qed naċċettaw iktar il kulħadd, però ovvjament teħeb baqa' dawk il-ftit illi mhux neċessarjament għaliex tal-familja ma jaċċettawhomx eventually, però coming out hija l-ikbar ħeldi li hija li taċċetta lilek innifsek l-ewwel. Aktar minn hekk iżda Zoppardi komplet tgħid li Gay Pride f'pajjiżna jista' jkun ta' eżempju għajnuna għal pajjiżi oħrajn, inkluż fl-Ewropa fejn l-ugwaljanza għadha mil il-bogħod. L-attivitajiet bil-messaġġ 20 Years of Pride se jkunu qed jibdew nhar is-6 ta' Settembru u jibqgħu għaddejjin sal-15 ta' Settembru. Din is-sena se jkun hemm kważi 40 avveniment li qed isiru matul il-ġimgħa, inklużi wirijiet, diskussjonijiet, konferenzi u kunċerti. Il-Malta Pride March se jkun qed isir is-Sibt 14 ta' Settembru u se jibda fis-6 ta' filgħaxija mill-Funtana ta' Tritoni fil-Belt Valletta segwit minn kunċert. Pride March se jkun qed jiġi organizzat ukoll fil-Gżira Awċija.